F'kawża tad-dijabete sfortunatament ħafna mill-persuni jispiċċaw b'saqajhom maqtuwa, dan għaliex iċ-ċirkolazzjoni tad-demm ma tkunx daqstant tajba bil-konsegwenza li taffettwa anki n-nervaturi. Il-podjatra Andrew Xikluna jispjega dan. Jekk id-dijabete ma jkunx ikkontrollat, l-iktar postijiet li ħajaffettwa huma iċ-ċirkolazzjoni u n-nervituri. Is-sieq hija l-iktar parti l-bot tal-ġisem biex ngħidu hekk, allura waħda mill-ewwel postijiet fejn din tiġi affettwata. Jisħaq li l-podjatra qed jagħmel xogħol preventiv biex dawk bid-dijabete ma jispiċċawx jitilfu riġel. Jekk inti qed timxi u rfist xi ħaġa jew grift saqajk u n-nervituri midinx jaħdmu, dik il-girfa jekk maħniex ħanieħdu ħsiebha ħadd tispiċċa ferita. Once li spiċċat ferita biċ-ċirkolazzjoni ġiġa batuta iddum ħafna iktar biex tfiq. Aħna xogħolna bħala podoloġisti mhux kemm sempliċiment wara li żviluppat il-ferita, għax wara żviluppat il-ferita tajjeb, imma aħjar qabel ma tiżviluppa l-ferita, aħna meta jiġi pazjent għandna anke jekk m'għandux dijabete, l-ewwel darba li ħajjiġi dejjem ħaniċċekkjaw l-ċirkolazzjoni u n-nervituri. Ix-xogħol tal-podjatra f'Malta beda 30 sen ilu u Bosta jossoċjawh ma' tneħħija tal-kallijiet, iżda ferm aktar minn hekk. Illum il-ġurnata l-podjatri jaraw 150,000 każ fis-sena u s-servizz huwa mifrux ferm, fosthom fl-isptar Salluqa u f'Karin Grek. Is-servizz huwa offrut ukoll għal dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom. Anke dawk li ma jistgħux joħorġu mid-dar hemm servizz għalihom, ġifieri hemm iċ-ċentru tal-anzjanità attiva illi dawn intuhom servizz minn hemmhekk. Intant is-servizzi tal-podjatrija fiċ-ċentri tas-saħħa issoktaw b'mod normali wara ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-Union li tirrappreżentahom li finalment irtirat azzjonijiet industrijali minħabba diskwit li kien hemm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.